toħroġ barra bil-kajjik u fil-fond naraħi niżel u xbik naraħi jifraħ meta jtellem nimliħut għax lajxin tana mal-bahar sew marbut kien fil-pranzi u fil-mantempu obbligat nġili beda illi ma jasalx ix-xatt ħaġa kemm jissirju l-bahar dawn huma tikbar għal-burrat b'abraz u ibsa mal-bahar imma l-bahar jista' jgħallem ħafna erfem mistur fih din il-ħajja qisha mewġa tolli bjawtar mikfirqih u missier jħobbu jiddab dan l-eżempju xejn ma tgħid għax mal-bahar din il-ħajja ssib taqbil għall-inħajja l-kemm is-sabiħ turik kultant taħta ssib sunnara l-estalik u għarriti jidri todo tsow fil-fond trid tistinka qed ngħidilek ċar u tont hemm fil-ħajja wkoll insib hemm ħafna ġbik biex jogħġbok nies disonesti kollhom xwieq għalhekk bint tiftakar dejjem kont fejn tkun klieb il-baħar evitom u tkunx maħzun imma l-baħar jista' jgħallem ħafna erfem mis-sur fih din il-ħajja qisha mewġa tolli bjawtar mikfirqih u missier inħobbu jiddab dan l-eżempju xejn ma tqid għax mal-baħar din il-ħajja ssib taqbil u ngħadduha fuq id-dajn saw nisma' xi ftit bil-xemx u l-lezzjoni għad il-baħar li fil-klassi bħala m'hemmx għax missieri anke fajtu ma marx università għandu l-er fil-baħar din il-verità mal-baħar jista' jgħallem ħafna erfem mistur fih din il-ħajja qisha mewġa tolli bjawtar mikfirqih u missier inħobbu jiddab dan l-eżempju xejn ma tgħid għax mal-baħar din il-ħajja ssib taqbil għax mal-baħar din il-ħajja ssib taqbil. Grazzi.